A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem lil kull waħda u wieħed minnkom li qegħdin tissieħbu magħna f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Qegħdin f'dawn il-jiem eżies li iwasluna għas-solennità ta' Għid il-50, Pentekoste, il-miġja tal-Ispiritu Santu. U lek huwa xxiera li il-koll kemm aħna nitolbu l-qawwa tal-Ispiritu l-Qaddis ta' Alla biex jimla l-qalb tagħna u jtina id-dawl kollu li aħna neħtieġu fil-ħajja tagħna biex ngħixu ta' veri nsara. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fit-tjiba tiegħek o Alla ħanin, żomm il-Knisja tiegħek miġmuwa fl-Ispiritu Santu biex tintrabat miegħek b'qalba kollha u tkun maquda b'rieda waħda u safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu qal lill-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispiritu Santu għamilkom assisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jiena naf li wara li nitlaq jien jidħlu foskom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfruwilix. U minn foskom stess għad iqumu xi wħud li jgħalmu dak li hu kontra s-sewwa, bil-ħsieb li jdawru d-disċipli għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaft inwissi bid-dmugħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu. Dik il-kelma li għandha l-qawwa li timnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma konsagrati lilu. Fidda, deb u l-biss ta' ħadd ieħor qatt ma xtaqthom. Intom stess tafu
li kienu dawn idejja li ħadmu għal ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li bix-xogħol qiebes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil minhu fil-bżonn, waqt li niftakru fi kliem il-Mulej Ġesu li qal: min jagħti hu aktar ħieni minn min jieħu. Kif temm dan jgħid dan, niżel arkub tejħ jitlob magħhom il-koll. Mbagħad infexxew il-koll f'bikkja kbira u bdew janqu lil Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Mbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Aslam ngħidu flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla, slaten tal-art għannu lill-Alla. Ibad o Alla l-qawwa tiegħek, wetta o Alla dik il-qawwa li ħaddiem talina. Lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm, għalik is-slaten iġibu lotjiet. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Faħruh bid-daq lis-Sidi il-Mulej, lil dak li jirkeb fuq is-smewwiet ta' dejjem. Arawh, se jsemma leħnu, leħen qawwi, għarfu il-qawwa ta' Alla. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, fis-smewwiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-swantarju tiegħu, u Alla ta' Iżrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Il-kelma tiegħek Mulej il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu rafajnieh lejn is-sema talab u qal: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni, u jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bin it-telfin biex isseħħ l-Iskrittura. Imma issa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena minix tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien minix tad-dinja. Għaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi il-verità. Kif inti bat lili fid-dinja, hekk jien bat lilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu imqazzin permezz tal-verità. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. F'dawn l-aħħar ġimgħat li issa iwasluna għal festa solenni ta' Għid il-50 il-ħadd li ġej, konna qegħdin nisimgħu siltiet minn dak li jissejjaħ id-diskors saċerdotali ta' Ġesu. Mela Ġesu qiegħed waqt l-aħħar ċena ftit sigħat qabel il-passjoni tiegħu u qiegħed jagħti pariri lill-Apostli,
qiegħed jagħmilhom kuraġġ u wedhom l-Ispiritu Santu. Imissa mill-bieraħ f'dan l-istess diskors ta' Ġesu issa mhux qed jindirizza lill-Apostli imma qed jindirizza lill-Missier, lill-Alla Missieru. Fil-fatt is-silta hekk tiftaħ Ġesu refa' għajnieh lejn is-sema talab u qal Missier Qaddis, ma qed jindirizza lill-Alla Missier. U fost tal-kliem sabiħ li Ġesu qiegħed jgħid u jistqarr, hemm żewġ aspetti li lilna jagħmlulna ħafna kuraġġ illum. L-ewwel nett qed jitlob Ġesu lill-Missier biex iħares mela jipproteġi lill-Apostli, lid-dixxipli, lil dawk kollha li jimxu warajh. Mela aħna wkoll inklużi f'din it-talba. Meta Ġesu jgħid Missier Qaddis ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni. Kull wieħed u waħda minna eżies għall-Missier. Alla jafek b'ismek. U kemm hu ta' faraġġ għalik li taf li hemm min jieħu ħsiebek. Aħna anki fid-dinja tagħna, fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, fid-dar jew fejn naħdmu, jew il-morda jew l-anzjani, kulħadd. Meta inti taf li xi ħadd qiegħed jagħti kasek qed jieħu ħsiebek inti tagħmel kuraġġ. Aħseb wara meta tiftakar li Alla li huwa etern, Alla li mbierek, Alla ħallieq lilek qiegħed jipproteġik. U mbagħad ukoll jgħidilna ħaġa oħra importanti. Ġesu jitlob lill-Missier għall-Apostli mela għalina wkoll qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi l-verità. U din tanti importanti li jerġa' jgħidha ftit wara biex huma wkoll ikunu imqazzin permezz tal-verità u anki smajnija fil-versett ta' qabel l-Evanġelju. Il-kelma tiegħek mulej hi l-verità, qaddisna permezz tal-verità. Huwa il-mulej li huwa lajn ta' kull qdusija. U l-mulej kontinwament itina d-doni tiegħu fosthom l-Ispiritu Santu li huwa id-don biex aħna nitqazzu. Xiġifieri nitqazzu? Nersqu aktar leħ, inħalluh jitrasformana. Inti tagħmel reżistenza xejn għal dak li l-mulej ikun qiegħed jurik jew li l-mulej jixtieq minnek. Il-mulej jagħtina d-doni tiegħu, jagħtina l-kelma tiegħu, jagħtina s-sagramenti, jagħtina l-xulxin biex aħna allura li nilqgħu dawn id-doni, id-don tiegħu u id-doni li nirċievu minn xulxin biex aħna allura nistgħu nkunu don għal ħaddieħor. Inti tagħti lilek innifsek għal ħaddieħor. Inti biex ngħidulek qiegħed tinħela bħalma x-xema tinħela ma' ġembjaw il-blandun li nużawh u ntuħ prominenza waqt iż-żmien il-għid kollu. Sana il-ħadd li ġej Pentekoste. U dan il-blandun qiegħed dejjem jinħela. Kemm sabiħ li tara x-xema qed tinħela mela qiegħed jikkonsma ruħu biex jagħtina d-dawl, biex jagħtina wkoll faraġ jekk ikun hemm idlam. U aħna wkoll bħal din ix-xema tal-blandun li tfakkarna fi Kristu li jingħata imma li huwa rebbieħ, aħna wkoll nistgħu ningħataw. Tinħela mhux bla doċċ fix-xejn, imma inti u tagħti semek. Int min inti u tagħti semek fil-familja anke jekk dan mhux faċli. Inti u tagħti semek fil-ħidma tiegħek. Inti u tagħti semek fis-soċjetà. Inti allura tkun qiegħed tagħmel minn kollox biex id-don li tak il-mulej, id-doni li jagħtina jitrasformawk biex inti tkun don isbaħ u aħjar għal ħaddieħor. U x'hemm isbaħ minn hekk?
Nitolbu lill-Alla missierna biex jibatilna l-Ispirtu ta' Kristu rxoxt biex ifarraġna u jiddefendina bid-don tal-kunsill qawwi tiegħu. Aħna ngħidu farraġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Farraġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Nitolbu għall-lajċi biex fil-Knisja juru impenn, juru maħabba u rispett għall-kelma tal-Presbiteri u l-isfijiet li jmexxuhom. Nitolbu Farraġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. għall-leġislaturi tal-ġnus biex jaħdmu ħalli fid-dinja issaltan il-verità u l-ġustizzja. Nitolbu Farraġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. għall-foqra u l-batuti biex tintraddilhom id-dinjità ta' ħajja deċenti. Nitolbu Farraġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. mulej ejna nażlu mexxejja xierqa għal pajjiżna li b'integrità u berf ifittxu l-ġid veru tagħna f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu. Nitolbu Farraġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Missier Qaddis dawwa lil-moħħ tagħna bid-dawl tal-Ispirtu Difensur biex skont il-wegħda ta' ibnek il-Għażiż imexxina għall-għarfien sħiħ tal-verità. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju imwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll Nerfaw qlubna l fuqha. nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet, wara li nnifsu bid-der lid-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġdulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam,
tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna palma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisti meħtijiet ikollha minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Dan hu il-ġisem veru ta' Kristu rxoxt
ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Meta jiġi d-difensur li sa nebatilkom minant il-missier, l-ispirtu tal-verità li ġej mill-missier huwa jixhet għalija u intom ukoll tiġdu jgħid il-mulej Alleluja. Nitolbu. Kattar fina mulej il-grazzja tiegħek bis-sem li nieħdu f'dan is-sagrament u għamel il-qawwa tiegħu tnaddafna biex inkunu nistgħu dejjem nirċievu dan id-don hekk kbir tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dobietna palma nafru lil-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru lil-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlab għalina mid-imbejn, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dubietna, bħalma nafru lil minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna,
Bħalma nafru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik sultana om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna, palma nafru lil-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu wilqat talb tagħna. Kristu wilqat talb tagħna. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. il-Knisja. Itlob Om għalina. tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob Om għalina. it-tama. Itlob Om għalina. iżjed safja. Itlob Om għalina. iżjed nadifa. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om bla għalina. teba. Itlob Om għalina. tistoq l-imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir tajjeb. Itlob Om għalina. ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok ima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull forija. Itlob Xebba għalina. kollok seta. Itlob Xebba għalina. kollok nina. Itlob għalina. Xebba di marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob Tron għalina. tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kowba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet nekit dubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet nekit dubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet nekit dubit tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħrusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu.
San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missiera lina l-koll. U mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.